Bħalissa hemm 4 priġunieri li jridu li jagħmlu statements mal-pulizija dwar it-tmexxija tal-ħabs. Iridu jixhdu dwar xraw u minn xi għaddew. It-tmexxija tal-ħabs qed tirrifjuta li tħallihom jagħmlu l-istatement mal-pulizija. Hekk qal il-preżentatur Peppe Azzoppardi li fuq il-midja soċjali żvela li jubat l-ismijiet ta' dawn l-4 priġunieri lill-Kummissarju tal-Pulizija biex jieħu azzjoni immedjata ħalli jkunu jistgħu jixhdu. Azzoppardi qal li din hija biss waħda mill-ister qed jiżviluppaw minn meta l-Pulizija qed tinvestiga lid-Direttur tal-Ħabs. Huwa komplajiet li d-Direttur tal-Ħabs qiegħed taħt investigazzjoni tal-Pulizija, imma din l-investigazzjoni hija farsa traġika. Peppe Azzoppardi saqsel il-Ministru responsabbli jekk jaħsibx li huwa sewwa li d-Direttur tal-Ħabs jibqa' hemm meta qed ikun investigat fuq allegat azzjonijiet kriminali mill-Pulizija. Huwa jkompli jsaqsi lill-Ministru dwar kif mhux jinduna li l-ħabsin qegħdin jibżgħu jitkellmu għax jafu l-ħruxija li hemm tistennihom hemm ġew. Azzoppardi talab lill-Ministru jispjegalu kif id-Direttur tal-Ħabs li jinsab investigat kriminalment mill-Pulizija mhux qed jissospendi ruħu ħalli l-investigazzjoni issir b'mod ħieles. Peppe Azzoppardi qal li dawn l-4 priġunieri li mhux ħalluhom jagħmlu l-istatements tagħhom quddiem il-Pulizija jridu jagħtu statement dwar xraw u minn xi għaddew fosthom swat u jridu jikxfu kif bħalissa t-tmexxija tal-ħabs qed tagħmel minn kollox biex tagħlaq ħall il-priġunieri dwar kif jixhdu. Huwa temm il-post tiegħu billi nnota li l-Kummissarju tal-Pulizija kif inhu dmiru qed jinvestiga t-tmexxija tal-ħabs. Saħaq li ressa ex ħabsin biex ikunu interrogati u jikxfu xraw u minn xi għaddew u l-Pulizija aġixxew bl-iktar mod professjonali u li ħaqhom kull apprezzament.